għal serata oħra għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Jalla dal-messaġġ ikompli jibnikom, jedukakom u speċjalment ikompli jgħinkom issiru dak kollu li Alla għandu u prepara għalik fil-ġisem ta' Kristu u fis-sejħa li hu għandu fuq ħajtek. Għalhekk inħeġġukom biex intom bir-reqqa tisimgħu l-kelma u jekk jista' jkun aqbad il-Bibja f'dejk u iftaħ il-Bibja magħna. Mola Qaddis, tkellem inti minn fomm illum u nirringrazzjawk li Spiritu Santu inti tallimna, tiftħilna għajnejna u tkompli topera fina biex aħna nkomplu nsiru nixbħu iktar dejjem lil Sidna Ġesu Kristu. Bħalma tgħid l-Iskrittura, aħna sejrin minn glorja għal glorja permezz tal-Ispiritu Santu biex insiru nixbħu dejjem iktar lilek mulej. Amen. Alleluja. Grazzi mulej. Mela, morru fi ktib ta' l-ewwel Korintin kapitlu 12. Kapitlu 12. Thank you, Jesus. Kapitlu 12. Dan huwa r-raba messaġġ fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Ir-raba messaġġ fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Għanna repeti daqsxejn lil nifsi fuq xertu basics. Meta ngħidu id-doni tal-Ispiritu Santu, ovvjament aħna kull ma nirċievu fis-saltna u kull ma nirċievu bħala bnedmin. Kollox nirċievu minn Alla u kollox jissejjaħ b'mod ġenerali, b'mod wiesa' don, gift. Amen? Gift. Meta hija don huwa ġimgħat lilek b'xejn. Ma ħallas għalih, ma ħdimx għalih, huwa mod lilek b'xejn. Qed tifhmu? Huwa parti mill-pakkett tal-wirt tiegħek bħala wieħed minn ulied Alla fi Kristu. Kull min huwa Kristjan, kull min hu vera huwa mwieled minn ġdid, dawn id-doni jappartjenu lilek sempliċiment għax int Kristjan. That's it. Sempliċiment għax int Kristjan. Infatti, ħanorikom passaġġ fl-ewwel Korintin kapitlu 1 li qed niftakar fih passa u qed naħseb l-Ispirtu Alla tiġibu li f'qalbi issa sess. Vers 1, kapitlu 1, isma'wa din. Aħna naqraw mill-ewwel Korintin kapitlu 1 issa. Imma l-ewwel Korintin, il-Knisja ta' Korintu, ħafna minnkom li intom tistudjaw il-Bibja, tafu li kienet knisja li l-Kristjani li kien fiha kienu ġej minn background pagan. Ovvjament kien hemm Lut ukoll, imma kien hemm l-iktar kien knisja minn background pagan, jiġifieri background pagan jiġifieri. Ħafna minnhom kienu jaduraw statwi, jaduraw idoli, jaduraw allat folot, allat tal-Grigi. Sewwa bħal maħna naraw anka fil-Greċja u f'postijiet fejn inti tmur u daw bħala turisti. Kienu jaduraw l-allat. Fit-tempji ta' daw l-allat kien hemm pereżempju nisa prostituti, irġiel prostituti. Kien hemm ħafna taħwit. Meta rċievu l-Vanġelu, da mhux bħalek u bħali, aħna ngħidu li aħna Kristjani imma kellna ċertu basics ta' Kattolċi li kienu tajjeb, il-basics kienu tajbin. Kellna ċertu bażika tal-impażiku, ġifieri aħna meta minn Kattolċi ħafna minna l-biċċa kbira minna minn Kattolċi sirna Kristjani, jew kella min kien Protestant sar Kristjan, jew min kien Ortodoss sar Kristjan. Tgħid li ma dak mhux Kristjani wkoll, Kristjani wkoll. Imma ovvjament aħna Kristjani nidentifikaw ruħna ma' Kristjani li nimxu mal-kelma tal-Alla, mal-Bibja. U nissejħu ġeneralment, nidentifikaw ġeneralment, għalkemm mhux biss, imma nidentifikaw ma' evangeliċi, pentekostali / karizmatiċi. Jiġifieri Kristjani li nimxu mal-Bibja u noperaw fil-qawwa u fid-doni tal-Ispiritu Santu. Dan li qed ngħidu llum fuq id-doni tal-Ispiritu Santu li jarraba messaġġ għalkemm daw id-doni għal kull Kristjan, kull ħadd jgħid għal kull Kristjan, però għandek ħafna Kristjani once li jgħidu waqt li qed jgħidu li huma Kristjani bħala affarijiet oħra da mhux biss, but ma jħadnuhomx hemm ħafna Kristjani li għalkemm jgħidu li jien Kristjan u jekk għandhom il-Kristu huma salvati u ħajkunu l-ġenna miegħek fi Kristu, mħabba Kristu, ta' mhux għax inti speċjali għax jiġi River of Love, mħabba Kristu. Sewwa, imma mbagħad ħafna affarijiet bħal daw fejn jiġu għad-doni ma jipprattikawhomx, ma jimxux fihom, ma jħadnuhomx.
Anzi bħalma ġili għattilkom u għet nerġanej dallum imħabba li għanna ħafna ġodda u għet jisimawna ġodda u kol. Għanna kristjani fid-dinja ċertu denominazzjoni jgħidulek li daw id-doni spiċċaw. Ma domx joperaw illum. Kam ma ġili smajtu bijom daw? Bħalma ġili għattilkom issa din saret kelma suppost familjari ma'kom jissejħu cessationists. Cessationist. Cessationist. Għajmen kulħat jgħid cessationist. Hallelujah. Okay, hallelujah. Mela. Aħna. Jew maħniex. Okay. Naħseb wasalna. Mela, bħalma kont qed ngħid għal kull min huwa imwieled minn ġdid. Issa make sure li inti imwieled minn ġdid. Għal kull min huwa imwieled minn ġdid. Dawn id-doni huma parti mill-wirt tiegħek fi Kristu. Ma mill-xejn, issa moħħkom hawn, ma mill-xejn biex tikkwestom u ma tista' tagħmel xejn biex titlifhom. Jiġifieri jekk inti tara ċ-ċertifikat tal-wirt tiegħek, il-will, tarahom li kollha qegħdin miktubin fuq il-wirt tiegħek. Il-will tiegħek tissejjaħ Bible. The will of God left for you. That's your will. Issa kemm inti ħatimxi fihom. U Pawlu għamel 3 kapitli mill-inqas jispjega l-Knisja ta' Korintu kif għandhom joperaw f'ċertu doni. Ma fetaħt fuq kollox fid-dettall. Ma llum ħansemmu wieħed minn dawk id-doni ħaniftħu naqa' fuq. Wieħed minn doni huwa wieħed minn dawk id-doni li Pawlu jgħidilhom dan għandkom tħaddnu ħafna dan id-don. Infatti, għal dawk li intom tiġu fil-weekend, is-sibt u anka speċjalment il-ħadd filgħodu, il-ħadd filgħodu inna sejrin issa li ta' spiss naraw daw id-doni joperaw ħafna. Is-sibt ukoll naraw bosta minn daw id-doni joperaw waħda mir-raġunijiet għax hemm iktar ħin. Nagħtu iktar ħin, matul il-ġimgħa kulħadd jibda jħares lejla l-loġġ għax xogħol ta' filgħodu u x-xogħol nifhimha, imma allura l-ħin ikun limitat. Imma meta aħna tiġi s-sibt u l-ħadd, jekk tinnota b'ħafna minn daw id-doni, jekk mhux kollha nista' ngħidlek, rajnihom joperaw fil-weekends. Issa dawn mhux għax Alla jopera biss fil-weekends tam. Imma għax tista' teħ l-ispazju, tista' teħ il-ħin. Sewwa. Imma isimgħu x'jgħid l-ewwel Korintin kapitlu 1 vers 7. Għalhekk mintom nieqsa min ebda don. Intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Smajtax qal Pawlu lill-Knisja ta' Korintu? Intom mintom nieqsa min l-ebda don. Ħanaqra xilkom bil-Ingliż xi tajt. You come short in no gift. Ġifieri, ismawni. Hemm il-kunċett li jekk inti ma tkunx matur u ma tkunx tgħix ħajja ta' qdusija, kollu tajjeb. U għandek tkun matur, u għandek timmatura, u għandek tgħix ħajja ta' qdusija, ġifieri tkun ikkonsagrat għall-mulej. Imma din hija knisja karnali. Din hija knisja karnali. Mela suppost il-knisja kollha ta' Malta joperaw fihom. Minu matur, jew jaħseb li huwa matur, jew knisja jekk temxi knisja taħseb li huma maturi, mhux inqas joperaw fihom, iktar. Għax Pawlu iġib talim fuq id-doni mhux biex joperaw inqas, imma biex joperaw iktar b'effettività. Are you understanding that? Qed ngħidha di għaliex ġieli smajt u nibda ngħid jiena ma' minn fejn iġibu daw il-ħmerijiet. Għax aħna issa mmuvjajna,
aħna isna issa gradwajna u isna sirna tant maturi li ma nibżon id-doni. Ma ke? U ma ta' tgħid matur fiex. Għandek timmatura, u da għandek timmatura fl-imħabba, għandek timmatura fil-frott, sewwa u l-frott kollu jaħdem jopera bl-imħabba. Imma anke d-doni joperaw kollha bl-imħabba. Imma meta inti id-don huwa dak li jagħmel id-doni, dak li jagħmel il-Knisja soprannaturali. U inti għandek ċertu Kristjani li jgħidu jaħsbu għandhom din it-tip ta' mentalità li aħna ma nibżon id-doni, aħna niffukaw fuq il-frott tal-Ispirtu. Tista' tgħidli min qabdek tażel? Jew id-don jew il-frott. Ħanejlek ħaġa, ħanilkom minn 30 sena esperjenza. Min jitkellem hekk taf x'inhu l-ikbar dnub tiegħu? Self-righteousness. Issa sirt bravu, issa m'għandi bżonn id-doni. Mela Ġesu baqa' immatur ta'? Għax Ġesu kien jopera kollha fid-doni u kien l-ikbar wieħed matur. Bla dubju, jekk inti ħad tkun immatur, id-doni ħad toħnoqhom. Toħnoqhom mhux għax ma joperawx per se, ħad toħnoqhom għax iktar ma tkun matur, iktar id-doni ħad poġġihom f'posthom fil-kategorija li hemm bżonn, fil-ħin li hemm bżonn topra fihom, allura l-Knisja bid-doni tikber. Tissebbaħ. Tissebbaħ. Il-mulej jagħmel il-Knisja soprannaturali. U d-doni jsebbħu l-Knisja. Ejjew issib fil-għaxija dawk li ma tiġux intom issib fil-għaxija. Ejjew il-ħadd fil-ħodu. U tara daw id-doni opera. Ħafna drabi. Amen? U jiena mort ħafna knejjes li anke jkollhom messaġġ tajjeb imma jħallu d-doni barra. Ħana rikom xi ħaġa oħra, dan huwa l-introduzzjoni qabel l-introduzzjoni. L-ewwel Korintin kapitlu 14, morru. Halleluja. Okay. Mela, l-ewwel Korintin 14, vers 23. 23. Ara xjajt Pawlu kif il-Knisja kollha flimkien bordni. I love that word. I love the word order. Some people, the only time they use the word order is when they order pizza. When it comes to church, it's complete confusion and disorder and rebellion. I love order. And just in case you think I'm the only one, the Bible says God is the God of order. Alla u alla ta' ordni. Jekk aħna rridu nemnu vera u nemnu vera li Ġesu talab xi ħaġa li tant xtaqu li jixtieq jara seħħ li s-sema l-ordni li hemm fis-sema isseħħ fuq din l-art. Tiġi saltnatek li saltnajja dejjem b'ordni kif is-sema hekk ukoll fuq din l-art. Imma niftakru għadi. Mela simgħu xejn l-Iskrittura. Vers 23. Da Pawlu qed jgħid fi knisja karnali. Ara ma tmux taħsbu li qed ninkoraġġikom tibqgħu karnali. Għax karnali tfisser a lot of problems for me. Ħafna xogħol għalija. Ħafna xogħol għal grupp pastorali. Vers 23. Dan kliem Pawlu għal knisja kollha.
Jekk ngħidu aħna il-Knisja kollha tiltaqa' f'post wieħed. Il-Knisja River of Love tintaqa' f'dan il-post wieħed. Issa nirringrazzjaw l-Alla bil-grazzja tal-Alla u Alla favorixxina u f'dana li tagħna postijiet oħrajn. Għawdex, Modena tal-Italja, Puglia l-Italja, Pakistan, Kenya, Uganda u l-Ingilterra u l-Amerika by the way ukoll. Alla f'dana b'dawk il-postijiet. Il-Knisja River of Love ta' Malta għaw tiltaqa' post wieħed. Jekk ngħidu aħna il-Knisja l-koll tiltaqa' f'post wieħed u kulħadd jitkellem bil-sna, di tkellimna fuqha il-ġimgħa l-oħra, ma issa hawnhekk jgħidlek is-sinjali tal-isna, imma ħana nbżuhom daqsxejn. Ħalli mbagħad jgħidlek x'għandna nagħmlu. Mela, ovvjament hemmhekk jibda jgħallem kif għandek tuża doni differenti tal-isna. Kulħadd jgħid doni differenti tal-isna. Dak irid ħanejlek aħwa. Jekk hemm problema li Alla biss irid jagħlisna minnha hija l-problema tal-ilsin. Il-maġġoranza tad-dnubiet tal-Kristjani, mhux tal-Kristjani biss tad-dinja kollha. Il-maġġoranza tal-problemi li jiena niffaċċja kuljum li għajjewni huwa l-ilsin. Ma dak messaġġ ieħor. X'ingħidu mela aħwa meta intom tiltaqgħu wieħed jista' jkollu xi salm. Issa salm di tista' tfisser żewġ affarijiet. Jew taqbad wieħed mis-salmi u jekk taqra xi wieħed taqrax il-119 il-salm, hekk jogħġbok. Ġifieri jekk taqbad xi salm, jew tista' taqbad 119 jekk trid, imma dak qiegħed miktub f'sections. Tista' pereżempju hemm sections fejn is-salmist jgħid bl-Ingliż jgħid revive me according to your word. Inti taqbad l-iskritturi ta' revival u taqrom fil-Knisja. Imma salm ukoll tfisser kant spiritwali wkoll. Not just but salm. Sewwa. Ieħor xi talim, jiġifieri xi ħadd li waqt li qed ninġemgħu mhux hekk mhux bħalissa ta' bħalissa kulħadd silenzjuż irid joqgħod u mhux nisa biss irġiel inkluż. Amen. Imma waqt li qed inqimu lill-Alla waqt dak il-ħin fejn hemm il-moviment tal-Ispirtu Santu qed innagħtu dak l-ispazju biex l-Ispirtu Santu jaħdem. Xi ħadd jaqbad salm jew ikantah, jew jaqrah, jew jgħid kanzunetta li ħerġa mill-Ispirtu. Sewwa? Daw kollha parti mid-doni, Mhux parti mid-disa doni, imma taqa' taħt waħda mid-disa doni. L-ieħor talima, pereżempju talima ġifieri mhux tagħmel xi elenku ta' talim, jiġifieri inti pereżempju b'għadd rivelazzjoni u tgħid ħuti kelli rivelazzjoni fuq id-dem ta' Kristu u dal il-mulej orini u inti tajt talima. Ħuti kelli rivelazzjoni fuq il-fejqan. U 50 sekondi inti jiena nkun għamilt sija nitkellem. U inti 50 sekondi ġibt rivelazzjoni u berikt u saħħaħt xi ħadd b'talima. Tinsiex li dawn huma kollha mnebħa mill-Ispirtu. Amen. Ieħor revelazzjoni. Revelazzjoni jew simili ta' dak li qed, jew nkella revelazzjoni oħra lil mulej orik. Ieħor kelma bil-sin barrani jew il-sin ieħor. Ieħor tifsira ta' dak l-sin. Ma kollox, ġifieri dak kollu li ħajseħħ fil-Knisja u din importanti din hija kruċjali għal kull don. Kulħadd jgħid din hija kruċjali għal kull don. Kollox li ħajsih huwa biex tibni l-Knisja. Mhux biex tibni lilek biex ngħidu kemm inti bravu kemm għandu don sabiħ, kemm għandha don sabiħ. Kollox biex jibni l-Knisja. Għalhekk meta xi ħaġa ma tibniex il-Knisja, mela jekk dak li tibni l-Knisja ġej minn Alla, dak li jkisser il-Knisja minn fejn ġej.
Mek sure li qatt inti ma tidher quddiem Alla u b'dak li għamilt inti qed tipprova tkisser il-Knisja. U l-maġġoranza tan-nies li tkissru l-Knisja, il-Knisja kollha tad-dinja, ġifieri madwar id-dinja ngħid mod ġenerali. ħafna minnhom jaħsbu li mhux qed jagħmlu xejn ħażin. Illum kont dedikella maħija u jgħadara. U bdejna jgħidu ma kif jiġu mqarqa daw in-nies? Kif ġie mqarraq Luċifru? Kif ġie mqarraq Luċifru? F'pożizzjoni perfetta, ma' Alla perfett, kreatura perfetta u xorta ġie mqarraq. Kif ġew imqarqa Adam u Eva? Jimxu Alla perfett, fi ġnien perfett, m'hemm l-ebda sens ta' dnub biża' u ħażen, u xorta ġew mqarqa. Kif ġew mqarqa dawk li abbandunaw il-Kristu? Kif ġew mqarqa dawk kollu li abbandunaw il-Pawlu l-Apostlu li jiena u inti tantx neħdu pjaċir naqraw li tridiju? The scary part, għax kull minnhom mqarraq, ma jaħsibx li huwa mqarraq. Dejjem jaħseb li ħadd ieħor huwa mqarraq. Tgħid li mela di tajbalik ukoll passer. U għalhekk irid noqgħod attent ukoll jien. Però bħalma tgħid l-Iskrittura. Ġeneralment il-profeti folos ma sibhomx fuq il-pulpti, issibhom fost in-naċ. Għalhekk il-Bibja tgħidlek il-profeti folos jilbsu xiex? Ta' naġa mhux ta' raj. Mattew 7 morru wara. Għadu attenti mill-profeti folos se jiġu libsin ta' naċ. U ħanejdilkom. Kull problema li River of Love għatta d-diet, bħal knisja oħra da ħafna drabi, ġifi mux xejġdi. Dejjem minn xi ħaġa li taħseb li Alla xi ħaġa. U dejjem li żgur Alla għallhom. Kemm huma importanti hux? Kemm huma importanti daw Alla daw in-nies? And it can happen to you. If it could happen to Lucifer, if it could happen to Adam and Eve, if it could happen to the closest ones of Jesus, li tisseta tiġri anka l-iktar qrib ta' Pawlu, I assure you it can happen to you. U iktar ma joqrob iż-żmien x'tajlek l-Iskrittura. Il-qerq jiżdied. U ħanejdlek ta' żgur ma naħsibx li Pawlu kellu Facebook f'moħħu dakinhar. Imma bil-Facebook biss diġà il-livell ta' tal-biża. It's okay. No worries. Alleluja. Illum il-ġurnata fi żmien Pawlu xi ħadd li jiżbalja jiġi ddixxiplinat. Illum il-ġurnata xi ħadd jiżbalja jmur knisja oħra u jiġi premjat. Min għandu widnej biex jizma. U jekk ma taġbokx pax jizma. Għax tiġatrux il-fat li tiġat d-dajja. Alleluja, mela. Grazzi mulej. Mela daw kolla u madoni speċifikament ġejn mill-Ispiritu Santu għal-bini tal-Knisja biex tibni l-Knisja, biex taqqad il-Knisja. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Ħanibda nsemmi id-don tal-profesija. Hemm 9 doni tal-Ispiritu Santu. Huma maqsumin fi 3 kategoriji. Ħanaqrawhom flimkien. L-ewwel Korintin kapitlu 12. Mela ftakru il-kuntest, Knisja ġejja minn background pagana. Knisja li ġejja li il-qawwa talla rawa u jarawa topera fiħdanu. Knisja li fil-maġġoranza tagħhom bħalma jgħid Pawlu kienu bħalna meta konna għadna taħt Ruma. Naduraw l-idoli, kalmuna u rajna qudiem għajnejna. Aħfrilhom imma nispera li xi darba jqumu mir-raqda. Ma rridkomx ma tkunux tafu l-aħwa dwar id-doni tal-Ispirtu. Tafu li meta kontu pagani, intom kontum kaxkrin lej l-idoli li ma jitkellmux,
bla ma biss kontu tafu. Għalhekk ngħidilkom li ħadd u jew jitkellem bl-Ispirtu tal-Alla ma jista' jgħid misħu Ġesu, jew ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, kulħadd jgħid diversi doni. Imma l-istess wieħed huwa l-Ispirtu Santu. Hemm diversi ministeri. Imma l-istess wieħed, il-mulej. 6. Hemm diversi ħidmiet. Imma l-istess Alla li jaħdem kollox kulħadd. Hawnhekk jien nħobbhom dawn l-Iskrittura turi t-Trinità. Għax l-Iskrittura tgħidlek fej l-Ispirtu tal-mulej, il-mulej huwa l-Ispirtu, u l-Ispirtu huwa l-mulej. Alla huwa Spirtu. Taraw it-Trinità hawnhekk topera. 7. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu, imma għal darb'oħra għal ġid ta' kulħadd. Mela jekk id-don tiegħek ma jibniex il-Knisja, inti qed topera ħażin. Mhux ħanejdlek bil-fors li id-don tiegħek huwa ħażin, imma inti kif qed tużaħ ħażin. Issa din ilkom xi ħaġa tal-biża'. Żommu s-sid. Għal kull don ġenwin hemm l-oppost fals. Kontu tafu intom? Għax bħalma hemm profezija ġenwina, hemm profezija mid-demonju. Bħalma hemm dak li jgħidu l-word of knowledge, il-kelma tal-għarfien, hemm ukoll il-kelma tal-għarfien li tiġi minn spiriti familjari. Hemm mirakli li ġej minn Alla. Hemm mirakli u eġubijiet li jiġu mid-demonju. Għalhekk ħanejda pubblikament u m'għandix dubju li qabli nsibu xi ħadd ieħor jagħmlu xi video b'ħafna mħabba. Isimgħuni. Jien ma nismax u ma noqgħod għat-talim taħat li huwa fribeljoni. Avolja ħadd minna moħħa jmettija. ħadd ma ħajlek iva ta' jingħad fribeljoni. Mhux ovvja? ħadd ma jiġi jgħidlek hekk. Il-pastor biss jista' jgħidlek għax il-pastor jaf minn xi ġadda u minn xi xaddejna. U nibqgħu ngħaddu għax il-Knisja diki. Qed tifhmu aħwa? Jekk jiena nħobb il-Kristu, għamel xi ħaġa biex tibni l-Knisja. Mhux biex turi kemm bravu int. Bħal m'hemm spiritu ta' inkoraġġiment, mhux don da per se wieħed mis-seba' doni, imma once again, id-doni kollha jinkoraġġuk, jibnuk, kollha. Hemm spiritu li jiddiskoraġġik. Itaqlek, iniktek, jaqtalek qalbek. Sa min jieħu pjaċir jismagħhom dawk l-affarijiet. Kompli jismagħhom. Kompli jismagħhom. Ara, Luċifru ġimqarra. Adam u Eva ġimna, inti żgur m'intix ħadem qarra għax inti speċjali. Tisma' l-predikaturi kollha li jippostjaw fuqhom mimlin valenu ħad itgħallem biex tarbel sew. Ħadd ma ħajġi mqarra, inti żgur m'intix ħadd tiġi mqarra, m'għandix dubju. Ara kulħadd jista' jiġi mqarra barra inti tħabbix rasek. Għalhekk tisma' kollox hekk qallek il-mulej. Kull ma taqra u tisma' wieħed wieħed tismagħhom. Għax inkellek ngħidilkom qogħdu attenti x'jisimgħu nkellek nikkontrollakom mhux vera. Mela jisimgħu kollox jisimgħu tħabbix rasek. Kull ma taraw fuq Facebook u xi ħadd jixxerja, tismawhom u jisimgħuhom kelma ma għadu risponduhom u kbuhom. Ħalli żgur ma tkunux qed ngħidilkom pubblikament, ma ħanżomm il-ħadd. Just ngħidlek għandi dubju ċertu friends li għandek inti kemm Kristu jarhom il-friends. Go and check whom Jesus called my friends. Murri ċekkja min għallu minn huma l-friends li Ġesu għallhom vera friends.
Alleluja. 7. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd lil wieħed kliem l-erf. Dawn huma words of wisdom. Isimgħu għadi, dak kliem l-erf mill-istess Spiritu, lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spiritu, lil ieħor mela isimgħu hekk da għandek. Tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu. U ta' għal l-erf. Tal-erf, wisdom, words of wisdom. Isimawni, this is not wisdom. Wisdom you can pray for and you grow in wisdom by experience. Ġakbu kapitlu 1 vers 5-7 dajdilkom tisaw titolbu biex Alla jtikom l-erf. Dak mux id-don tal-erf, dik xaħġa oħra. Id-don tal-erf ġivir kelma profetika tal-Ispirtu Santu ġi aspirata mill-Ispirtu Santu fuq xi ħaġa l għandu x'jaqsam mal-futur ta' ħajtek. Biex inti x'għandek tagħmel what to do. In a certain circumstance, f'ċirkustanza, Alla tjatik kelma tal-erf minn u biex inti tkun taf x'għandek tagħmel f'dik iċ-ċirkustanza. Amen? L-oħra, l-ieħor huwa il-kelma tas-sapjenza. To sapere, to know. Għalhekk ġeja sapjenza, words of knowledge, xi ħaġa kelma soprannaturali li Alla jtik lilek biex jgħinek, jew pereżempju jista' jkun biex jaqilek minn xi sitwazzjoni, għaddej minn sitwazzjoni. Jista' jkun xi ħaġa li inti għadek iġġorru u da tweġġak. U Alla jagħti l-kelma ta' sapjenza lil xi ħadd fuq is-sitwazzjoni tiegħek biex inti jaqilek minnha. Kif kont taf fil-istil veru dik qed ittaqalni, bingo, bang, word of knowledge. Inti fhem? Halleluja. Lil-ieħor il-kelma ta' sapjenza Mr. Spirit, lil-ieħor il-fidi, mela, dawk l-ewwel tnejn li għadna kif rajna, daw it-tnejn li hemm ieħor don magħhom, għax għandek tlieta, daw jirrevelaw xi ħaġa. Daw it-tnejn u hemm ieħor magħhom jirrevelaw, kulħadd jgħid jirrevelaw, juru, jiddimostraw, they are gifts, they allow you to see something, they see. Gifts to see in the future, gifts to see in the circumstances, fil-present, jew anke fuq passat. Mbagħad nidħlu forsi jekk Alla iktar fuqhom. Lil ieħor il-fidi mill-istess Spiritu. Din mhux fidi kwalinkwe, din hija fidi speċjali. Il-ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spiritu, il-ieħor is-seta tal-mirakli. Dawn it-tlieta jagħmlu xi ħaġa. They do something. Lil-ieħor is-seta tal-mirakli, lil-ieħor id-don tal-profezija. Lil-ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti. U li l-oħra diversi tal-isna. Mela, id-don tal-profezija, dak li ħanaqbdu fuq l-lum. Id-don tal-profezija li tajt xi ħaġa, dan li tajt xi ħaġa. Il-oħra id-don tal-għażla tal-ispirti dan ġifieri discernment tal-ispirti. Isimgħuni għalhekk l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4. U li jgħodu attenti temnux kull spiritu. Issa isimgħuni ftħu widnejkom sew. Għax hawn ħafna bravi f'Malta. L-ispirti, ħanida bl-Inglis, how are spirits carried from one place to another? Keep it in context. Siba fil-kuntest tal-ewwel Korintin kapitlu 14 li qrajna u l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 1 u 2 u waqra wkoll għandek Galatin kapitlu 3 vers 5 u għandek ukoll Atti tal-Apostoli kapitlu 8 fejn inti għandek raħal sħiħ li huwa taħt seħħer. Ejduli kif ġew taħt seħħer. Ejdli kif kollha waqgħu taħt dak l-ispirtu ta' seħħer. Pawlu jgħidulhom il-Galatin, min saħħarkom? Who has bewitched you? Inta daħslu li daw marru ġo xi jar u marru qudiem xi bonfire, sewwa u għadu jħawdulhom il-borma sewda, sewwa qed jagħmluhom il-kafe fuq u jagħmluhom xi xaman naħa l-oħra u għadu obi, oge. Inta daħseb li hekk ġew imsaħħrin daw. Tidejlikom kif ġew imsaħħrin? B'dak li semaw! Are you understanding something?
dak li tisma' inti tiġi msaħħar iva. Atti 8 mhux studjah. L-ewwel Korintin 14. L-ewwel Ġwanni, għalhekk jgħidilkom temnux kull spiritu. Kif ġew daw l-ispiritu? Kif ġew trasmettiti daw l-ispiritu? Għax semgħu. It-tieni Ġwanni kapitlu 1 tilqgħux il-kulħadd min jiġi b'dottrina differenti. Għaliex? Għaliex? Maħna mhux suppost inkunu friendly u loving? Ismagħhom kollha ent. Għara ma tmux timmissa xi preacher. Kollha smaħħom filosofija. I'll tell you right now, I make a prophecy right now, I won't give you another year. Not only river of love, in your walk with Christ. Għaliex taħsab għalla paġġo pastor bispina dorsali. Għax-xogħol il-pastor huwa li jipproteġi l-merħla mill-pup. Toqgħodu tirrispondu lil ħadd. Il-ħadd! Ejdli kif ġi żvijat Luċifru. Ejdli kif ġi żvijat Ġuda. Lil min tafda bi flusek int? Mhux il xi ħadd li verament taraħ fidilu tafdaħ bl-iktar ħaġa inti ma fħajtek flusek. Mbagħad wara flusek patattek. U Kristu f'dah. U ġie mqarraq. U ħajġekjat mid-demonju. Kemm jiswa dak il-messaġġ li għamiltilkom xi tliet ġimgħat ilu mmorru kulluh mhux isimgħuh. Bl-Ingliż, bil-Malti u bit-Taljan. Għodu attenti x'isimgħu. Għax minħabba x'semgħu fl-aħħar ta' żminijiet ħafna jitbedu mill-Kristu. U inti m'intix eżentat. M'intix eżentat. Issa, jekk ma tix tafda lili, sewwa tagħmel, no worry, tafdanix. Le, ħadd mhu perfett, you're right, ħadd mhu perfett. Imma jekk għandek naqra melħ itgħallem minn dawk li għandhom esperjenza imqar xahar iktar minnek. Mhux kull min jgħallem huwa pastor, Mhux kull min jaqra l-Bibja huwa msejjaħ biex imexxi merħla. Bħalma hu fil-Bibja, bħalma hu fid-dinja. Kull raġel li għandu l-sperma u jepoġġija ġo mara jista' jqabbadha tqila. Ma mhux kull min għandu sperma huwa papa. Sperma jetilek għax intwilid bija, imma biex isir papa huwa don. Sejħa. Parallel spirituali titkellem jien. Alleluja. Mela, l-ewwel Korintin morru hemmhekk ver kapitlu 14. Fejn konna? Kapitlu Mela. Morru 14. Mela, vers wieħed. Mela hemm 9 doni idim kollha msemmijin vers 4 u vers 11 tal-ewwel Korintin kapitlu 12. Issa daw id-doni taraw mifruxa fl-Atti tal-Apostli taraw joperaw. Imma llum nixtieq nibda niftaħ ħanallem fuq il-profezija. Għaliex dan huwa l-iktar don komuni suppost fil-Knisja. U l-iktar wieħed li Pawlu jgħid, użaw kollha kemm intkom ja ħasra. Navin kien Induist. 45 sena f'ħajtu. Indu, qatt ma kien jaf il-Kristu, qatt ma kien jaf bil-Kristu Ġesu. Illum il-ġurnata fjamma nara Ġesu Kristu għax xarilu ta' ħajtu lill-Kristu Ġesu, halleluja. Amen.
Amen. Giuseppe kien ħajtu kollha reliġjuż. L-weekend li għadda ta' ħajtu l-Ġesu Kristu u l-lum baħt l-lum u għalli li l-mulej għet ikellmu da waraw għadu kull maddu twilet minn ġdijt id-sibt twilet il-ġdijt għada għadhom laqqas għaddaw 5 tijiem. Itammet l-għada, grazzi Ġesu, tex kem bada jħossu tajjeb u ferħan u bil-mulej. L-lum semmili li għalla tħossu li għat kelmu għat joriħ ċertu fer fil-spiritu. Diġa? Mela, diġax. Parti mid-DNA spirituali li twilet minna. Alleluja. Thank you, Jesus. Mela, fitxu l-imħabba. Mela, f'kull don li inti Alla tak u daw kolla tawomkom, jina nistanejlek li Alla fil-grazzja tiegħu kollha rajthom joperaw f'ħajti, hemm oħrajn minnhom li joperaw iktar regolari. Imma x'għidlek Pawlu? Jgħidlek fittex id-doni li ħajibnu l-ħadd ieħor l-iktar. Għaliex hemm pereżempju doni jekk ħanużhom fil-Knisja u nutli nuża ċertu don li ħajbni lili biss. Għalkemm kollha u għal-ġitt ta' kulħadd. Imma mela jekk hemm l-iktar doni li jiena nista' nibni l-Knisja, ejja nfittxu li aħna fil-Knisja waqt is-service u l-ġemma tal-Knisja ejja nutilizzaw ejja bl-Ingliż inħobb iktar. Yield our spirit to the Holy Spirit to be used to do something that will build the church. Qed tifhmu dik id-differenza? Il-kelma yield bil-Malti ċedi ma m'għandix istess sinifikat. Tifhem? Alright, mela. Fitxu l-imħabba ix-xen ukoll għad-doni tal-Ispirtu. Aħwa, ix-xen u. Ejlu mulej, għallimni n-opera f'daw id-doni. Daw kollha tiegħek fi Kristu diġà. L-iktar għad-don tal-profezija, li ma l-iktar mid-disa l-huma? Għaliex l-iktar tal-profezija? Ismawni. Skont l-ewwel Korintin kapitlu 14, il-profezija huwa ekwivalenti ma' żewġ doni oħra poġġi flimkien. Taf li huma? Hawn xi ħadd jaf jgħidli? Huwa id-don meta nitkellem bid-don tal-ilsna u ninterpreta dak id-don. Mela. Jekk xi ħadd jitkellem b'don tal-ilsna, jekk f'daqqa waħda, pereżempju, iqum jagħti messaġġ tal-ilsna. Issa l-Bibja tgħidlek hekk. Jew xi ħadd ieħor iqum u jinterpretaħ. Għax inkella, jew nkella jinterpretaħ dak l-istess persuna. Sewwa, jew nkella jekk m'għandekx interpretazzjoni poġġi bil-qeda u tgħid xejn. Għaliex għax inti tkun qed titkellem ħadd ma ħajfmek, għalhekk għandek bżonn interpretazzjoni għax dak id-don waħdu. Tista' tużaħ għalik innifsek waħdu. Għax bejnek u bejn Alla m'għandekx interpretazzjoni. Imma jekk ħadd tużaħ għall-ġemgħa, għandu bżonn xi ħadd jifhem x'inti ngħid għax qed tindirizza l-ġemgħa. Waħdek tindirizza lil Alla, Alla m'għandu bżonn interpretu. Mal-ġemgħa għandek bżonn interpretu. Hawnhekk fejn ħafna jagħmlu balbuljata qassata. Issa ma jfissirx għax u l-ġużat ħażin, id-don huwa ħażin, inti għadek immatur kif qed tuża dak id-don. Qed tifhmu aħwa? Il-ħadd l-għadda li ġieli ġrat imma l-ħadd l-għadda pereżempju hawnhekk kellna nies jipprofetizzaw nirringrazzja Alla. U nies li fej kien hemm lingwa taw ħarġu lingwa għalina tinstemma stramba, jew tinstemma ma nix ifhem kelma, mbagħad għamet oħta oħra u tat l-interpretazzjoni ta' dak il-lingwa. It was beautiful. Everything working in godly order. Supernatural. Supernaturali. Id-vera sabiħa tal-ġen. Amen. Hallelujah. Mela, ħankomplu. Għax min jitkellem bil-ilsna ma jkunx jitkellem għal-bnedmin. Smajta? Iżda malla. Mela, meta jitkellem jiena waħdi, sew waħdi fid-dar, sew waħdi fil-karozza, jew sew waħdi fix-xawer. Jew inkella nista' nkun qed jitkellem bejni u bejn Alla fil-Knisja. Imma jekk ħanużaħ biex isma' sew il-klim kif npoġġih. Jekk ħanuża dak id-don biex nindirizza l-Knisja, għalkemm id-don huwa tajjeb, imma l-Knisja mhu ħadd tibbenefika xejn. Jekk la qed nindirizza l-Knisja, jekk ma jkun hemmx l-interpretazzjoni ta' dak id-don
konness magħha. Amen? Għax min jitkellem bl-ilsna ma jkunx jitkellem mal-bnedmin, iżda ma' Alla. Mela hemm il-sin, jiġifieri il-sin mhux il-Malti u l-Italjan u l-Ingliż, il-sin unknown tongues, li inti tista' tużah, Alla m'għandux problema jifhem għax huwa l-lingwa tal-Ispirtu, u tista' tużah x'in trid. Aħna bħala River of Love nemmen li f'dan aħna noperaw kollu. Bil-grazzja tal-Alla għandu glorja il-mulej. Mela noperaw fejn fil-ġema qed nadoraw il-Alla fl-imkien u daqqa tinkantaw bl-Ingliż u daqqa bit-Taljan u bil-Malti. Mbagħad daqqa waħda ngħidilkom ejja kulħadd nitolbu bil-ilsna. La qed nagħmluha fl-imkien ħadd ma tindirizza lil bniedem ieħor, fl-imkien qed nindirizzaw kollha lill-Alla. Dak il-ħin, issa jekk jien jew xi ħadd ieħor waqt li l-affarijiet ikkalmaw u pereżempju qed nagħtu round chances ta' xi ħadd jitkellem salm, profesija, kanzunetta jew kanta żgħira jew revelazzjoni jew nagħtu interns u dawk li meta jagħmlu hekk qed jagħmlu ħall-Knisja biex tinbena Knisja. Mela jekk inti għamet pereżempju oħna fil-isnien u tagħti l-sien, jew fil-isien tinterpreta dak l-isien li tista' tagħmlu dak, jew ħadd ieħor jinterpreta dak l-isien. Għax dak il-ħin kulħadd qed jisma' fil-isien u l-ħadd l-għadda għamet Jennifer Alla tal-interpretazzjoni u qalet l-interpretazzjoni Jennifer. Ġieli tal-il il-mulej. Imma jien itallimt ukoll li ġieli kolli l-sien ngħidu jien u mbagħad ikolli l-interpretazzjoni tiegħu u ngħidha lilkom. Qed tifhmu kemm hemm modi kif jintuża, hemm ħafna modi kif jintuża. Amen. Halleluja. U l-użanza tagħhom, l-użu tagħhom huwa vera tal-ġenn. Għaliex darba kien hemm, pereżempju, xi ħadd pereżempju, beda jitkellem il-sien f'ġemgħa u beda jitkellem il-sien u ma bedix jifmu bħalma tkellimna fuq il-ġemgħa l-oħra. Ħadd ieħor ħadd ma fehmu, imma hemm persuna li kien barrani li dak li l-sien għalih instema fil-lingwa tiegħu u qal għaliex qed tikxef id-nubiet tiegħi kollha mal-Knisja. Ovvjament Alla kienet iwassal il-sin biex jifmu dak biss bil-lingwa tiegħu biex jindem u jdur l-Knisja. U l-Knisja tissaħħa. Alleluja. Thank you, Jesus. Darboħra, għattilkom dil-istorja, xaħat ieħor kien hemm wieħed li kien pastor ta' ċertu denominazzjoni li jiġħaddu id-doni tal-Ispirtu Santu. Da ġie mistieden minn ħabib tiegħu pastor ieħor Pentekostali karizmatiku bħalna. Da xi ħadd f'nofs ta' service li verament tkun minn Alla x'kien ikun waqfek jien, imma nagħtihom iċ-ċans u narbel, ma ħa ngħidilkom. Naqgħu żewġ aħwa mid-dera qabel ma beda jipridka l-pastor sewwa u tnejn huma bdew jitkellmu b'lingwa li kienet totali barranija għalihom daw it-tnejn aħwa. U dal-pastor li kien mistieden li ma kienx jemmen f'daw l-affarijiet u ġi fil-Knisja, da fehem kollox, ħarab il-barra, il-pastor li stiednu għalli l-istina. Bħal speċi iż-żikku għala issa qabdu jitkellmu daw, iktar ma rittux jiġi nervis bħal speċi tifhem ingerxu. U da beda jinkwita l-passer il-mamma mija ngerrixnieħ. Ġi darba gerrixnieħ. L-għada ġi kellem il-dak il-pastor, għallu dawk l-aħwa. Min fejta l-moħ il-ludi? Għallu mxinu? Għallu dawk jitkellmu ludi perfett miħaj. U bdew jindirizzaw lili. U Alla beda jgħidli kemm ħaddum it-tnikket l-ispirtu tiegħi. Għalhekk taġġilx għax inti ma tafx Alla x'inhu jagħmel.
Ma tafx għalla xini ħamen? Bħal ma t-tilkom xie ġimata ilu. Meta xaħat tax rawel xaħat, per eżempju, kien hemm moviment tal-ispirtu u bdew jitqu għax waqgħu mal-artu u bdew jitqu. Mhix xi ħaġa li tiġri regolari, imma inti taf ġralhom dawk li waqgħu mal-artu u bdew jikbu aw jitqu. Taf li inti dik il-persuna li tex kemm dit tikbi kienet ilha snin b'depression u ma tistax tikbi u Alla waqt li taħt il-qawda Spiritu Santu toċa u titħaq ġiet meħlusa mid-depression. Inti taf x'inhu jagħmel Alla? Ja karawetta moħħ ta' karawetta. U inti minn għalik li tex kemm inti bravu jew brava u tittalla anke lill-Alla minn għalik. Why don't you just stay silent u tgħid mulej ma nafx x'qed jiġri? Ħanafda fik, ħanafda lilek, ħanafda lilek. Ismani vera fil-Knisja hemm ħafna taħwid f'kwalinkwa Knisja fid-dinja kollha. Immara ma taħsibx li Alla mhuwiex sovranu fuq kollox, Għax Alla minn qassatata, minn kawlata, sewwa bħalma ħobnej bl-Ingliż, out of a mess, he brings a message. Amen. One thing I'll guarantee you for sure. You can write it down u tista' tagħmilha plakka fuq il-ħajt fid-dar tiegħek. F'kollox qalbek tiġi marbula. Amen aħwa. Ħanedilkom, ħaniqafaw illum. Mela aħna ħankomplu nikbru fid-dona tal-Ispiritu Santu. Jekk inti tittimpressjona lill-Alla, bħalma qal Pawlu lill-Kolossin, fejn ma tafux, Alla jtikom revelazzjoni hemmhekk ukoll. Imma jekk tagħmilha ta' preżuntus u minn għalik li inti bravu jew brava, x'jista' jgħalmek il-mulej? Il-bniedem tiġalla jaf kollox, ma tista' tagħmlu xejn. U ħadd ma jaf kollox, imma min jaħseb li jaf kollox. Ħadd ma jaf kollox. Amen. Ejja mbaxxir rasna nitolbu aħwa. Għaw ħaċħat minnkom ħadtu pjaċiri lejla? Tallimtu xi ħaġa? Grazzi Ġesu. Dawn, tant, onestament, tħossok inkoraġġu dak li smaj. You understand? So the gift of teaching in me, by God's grace, what did it do? Build the church. Smajta hija. Kaw xaħat l-lejla pastor jina l-lum kien hemm kelma partikolari laqtet li qalbi, għaw xaħat jgħida dika. Xaħat kelma partikolari laqtet li qalbek il-lejla, amen. Għaw xaħat l-lejla pastor jina l-lum ġejtaw biex nati ħajti l-ġesu. Il-lum vera nixtieq nibni u nibda ħajja ġdida mal-mulej. Jekk dil-persuna janti u tixtieq tkun żgur li inti salvat jew salvata. Għaw xi ħadd illejla jew lidek, tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Min hawn minnkom, tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu tgħix tistħi. Kulħadd iqum bil-wifqa. Kulħadd iqum bil-wifqa. Daw kollha għandhom fuq Facebook u YouTube, televiżjoni. Ismawni, daw id-doni huma tiegħek jekk għandek il-Kristu. Is-sinti stalik li tikber fihom biex tibda topera fihom. Din hija l-ħajja sopranaturali, din hija l-Knisja sopranaturali tal-Alla. Issa maħkom hawn. Min għal Ġesu, mhux tal-li biss ma jkollokx daw doni, tintilef. Min għal Ġesu tintilef. Allura nħeġġiġkom maħwa. Isimgħuni. Ersaq lej il-mulej u m'hemm xejn li Alla jżomm minnek. Alla jixtieq jimlik b'kull ġid. Minti tittindem id-dur minn ħajtek ta' dnub u d-dur lej Kristu u tgħidlu jsir is-sit u s-Salvatur tiegħek. Jekk inti l-lejla tixtieq tgħid il-Ġesu jiġi f'ħajtek vera, onestament, baxxi rasek u warajja għejd it-talba minn qalbek, għejda poġġi fuq qalbek u għejd it-talba warajja issa stess. Minn qalbek għejda. Għejdlu missi qaddis. Grazzi tal-Ispiritu Santu. Grazzi tal-kelma tiegħek malej. Għandi bżonnok f'ħajti Ġesu. Għallimni mulej u għatini qalb umli biex nitallem. Biex ma nikballix rasi tikbirli bl-arfin imma biex
قلبي تبقى دايم مملي وفدا كل اللي انت عندك عليا تجي جلوريفيكات انت جسو وتنبنى الكنيسة وننبنى ين جسو كون انت السيت تياي كون انت السلفاتور تياي سلفاني اغسلنا بالدم بريتسيوس تياك قلبي كله نيلك انت المولاي تياي وانت السلفاتور تياي يهينا تياك جسو نمن اللي انت اللي بنت للحي اللي بنت لي فوق الصليب بالمس الموت الأومن تياك انت سلفيتني ليلك موليناتك كل جلوريا وتفهير ملو من قدام وزاني تيني الكوراتش بشني شاليك في اسم جيسو كريستو يا كنت الطلبة من قلبك اليوم انت سلفات مغفورة من ذنوبك اسمك جي مكتوب في كتابة الحية اليوم انت تا كريستو ابدأ اقرا البيبيا تكلم مع المولاي في القلب ويا والشرك معنا كل نار تيربا ونار تصير في السبتة في العشية والخط في الوضع في العشاء بيا يقدر المساج كنت بارك عليك الشرياخ بليز الشرياخ وده المساج فوق الفيسبوك تاعكم يوتيوب واتساب الشرياخ والسبسكرايب يا الشانل تاعنا نراكم المساج لمس God bless you هللويا God bless you امين اخوان ده كل اللي انتم جدا